Fihdan l-Istitut Malti għal-Accountants għem aktar minn 3.000 membru li huma kwalifikati fl accounts Na fil-waqt li għem aktar minn 1.800 membru li għet jistudjaw l-Accounts fil indipendenti. Independenti. fl istess waqt mal-mit studenti graduaw ta' kull sena mill-Universitat ta' Malta ċifri li jikonfermaw il-saħħa li jikseb dan il-settur f'pajizna. Franco Azzo president tal-Istitut Malti għal-Accountants, għal, għal li l-kumpaniji tal-kontabilta f'pajizna mux jtisibu bizzejet studenti li għatmu f'dan il-qasam. Bli studenti li jgradwaw, kollha jisibu opportunitajiet ta' xoll. il maġġoranza tal-ferms xorta jimportaw minn Far East u mill Eastern Europe accountants kwalifikati għax ma jisibux bizzejet biex jaqdu l-bżonni taħħom. Ġeverjina najt uh, li l-opportunitajiet għal-accountants um, ija kbira u jek laffarti jibqaw sejrin kif u għet fl-ekonomija Maltija dejjem tikber, domanda dejjem tikber. Pajjiżna jeċċella wkoll fil-kwalità li joffri. B'aktar studenti jkomplu jitħarġu biex jiksbu l-aqwa opportunitajiet possibbli. Palmarika Xwireb li ġabet l-ola marka minn 15,822 studenti minn madwar id-dinja li poġġewha l-eżami tal-ACCA F9. Riżultat li kisbet fil-waqt li kienet qed taħdem Assistant Financial Controller. Uwa settur fej wieħed rrid jaħdem ħafna, hemm ħin twal, involuti, però jagħtuk esperjenza kbira em, u anke biex tikber professjonalment.